Fissqarri l grupp universitarji għawċin għallu li transport molta u in injoraw il-proposta taħħom biex hemm rotta diretta ċirka u għall-universita. Il-rotta kienet wahda fissa bin-numru 450 għabel ma daħlu l-arriva, izdissad din rotta t-waqfet. Għan juskallam għaraj immerċi għam il-grupp universitarji għawċin. Għan għamilna għan għan fuq dik għan rotta u għan survey. Reġad dejar biċċar li je bdhom bidla ew terġa' idħol kif kienet il sistema qabel ma' bdiet sopra l-arriva. Innutajna wkoll li da ma se joqgħod biss mill-istudenti ma kien qawġin li kollom il-bżonn tagħhom imorru Mater Dei. Mis-servej li jagħmel tlaqda ħareġ li seba' tal-istudenti ewċin jużaw it-trasport pubbliku. 72% tal-istudenti jaħsbu li t-thul tal-arriva ma te jibx din ir-rotta. U Huma kritikaw ukoll il-fatt li l-istudenti ewċined ikollhom jixtru żewġ dej tickets separati għall-istess ġurnata weħed biex jintuża f'Malta u eħor biex jintuża kawza doppju, il student għet ix Il-grupp universitarja għawċin għal l-autoritajiet għadhom għet jinjoraw u koll l tal-għada biex t-iġi indirizzata s fil-bypass ta' Birkirkara, fejn ta' koll jommi jiet ta' studenti din dinitri biex ikollom għadċess għal tal-linja fejn iżda memx zebra crossing jow metodu sikur sabiex wieħed jaqsam.